Huwa inaċċettabbli li 3 ijiem wara r-riżultat tal-inkjesta Egrant, l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għadu membru parlamentari. Sostnew dan il-Ministru Evarist Bartolo u d-deputat Alex Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet li matul annotaw li Busuttil rid iwaqqaq il-gvern iżda ser jispiċċa jwaqqaq oppożizzjoni. Il-Ministru Bartolo saħaq li pajjiżna ma jixraqlux it-tip ta' politika li għamel Busuttil. Għalli diplomatiċi u politiċi barranin li tkellem magħhom fl-aħħar jiem jinsabu xxokjati kif kien hemm min kien lest li jagħmel dan il-frame-up. Kienet gidba u frame-up li bija appruvaw jkissru l-gvern, imma kif qal anke sieħbi Alex se jispiċċaw jitkissru huma u se jispiċċaw jkissru lill-oppożizzjoni. L-oppożizzjoni spiċċat maqsuma, Simon Busuttil rrid iwaqqa l-gvern u se jispiċċa iwaqqa l-oppożizzjoni. Il-Ministru Bartolo qal li mindu ħarġet l-inkjesta dwar Egrant, il-moviment madwar il-Partit Laburista baqa' jissaħħaħ b'nies li ma vvotawx lil dan il-moviment fl-aħħar elezzjoni ġenerali u ħossuhom traduti u marqa. Id-deputat Alex Muscat sostna li din ma kienx kwistjoni ta' xi ħadd li kien jaf li kien qiegħed jirkeb fuq gidba u qatt kriminali tant li niżżel lin-nies fit-toroq u marma l-erba' tirjieħ tad-dinja jagħmel ħsara lil pajjiżna. Illi kienet intiża finalment biex tagħmel ħsara lil pajjiżna. Kienet maħsuba biex tattakka lil pajjiżna u tkisser b'mod personali lill-familja tal-Prim Ministru. Sal-lum min imbotta din il-gidba iċ-ċertifikata b'tant saħħa min għamilha tiegħu din il-gidba għadu qed jokkupa l-istess karigi illi kellu qabel ma ħarġu dawn ir-riżultati.